Wara snin ta' stennija fl-aħħar ġimgħat bdew jitneħħew il-katusi tal-asbestos kbar li hemm mitfuha f'ħalfar. Kienu saru diversi tentattivi matul l-aħħar snin, iżda dan kollu kien għal xejn. Dawn il-katusi li ilhom kważi 40 sena f'pajjiżna kienu nġiebu mill-Water Services sabiex jintużaw għal sistema ta' dranaġġ. Iżda dan qatt ma sar. Meta żorna l-post stajna ninnutaw il-ħidma intensiva li kienet qed issir fuq il-post. Spikka l-fatt li l-ħaddiema li kienu qed jaħdmu f'dan is-sit kienu libsin il-biss protettiv u maskli biex jipproteġu ruhom minn dan il-materjal li jista' jikkawża problemi għas-saħħa. Il-ħsara li tista' tiġi kkawżata l-onet tiġri meta jkun hemm tkissir tal-pipe innifsu, tal-asbestos innifsu. Għax f'dak il-moment jiġu liberati fibers fl-arja li tant huma fini, l-onet mhumiex viżibbli u t-tinet jitlu f'imnifsej dak li jkun jaħlu mal-ħitan tal-pulmun u ma' żmien dak il-brix minn ġewwa jista' jikkawża anki kanser. Fl-imoddi dan il-materjal kien jintuża ħafna, fosthom għal soqfa u tankijiet tal-bejt. F'din iż-żona hemm kważi 2000 katusa li jridu jkunu tneħħew sa 30 ta' Settembru. Is-site supervisor Paul Mikallef qal li d-dinja biċċa xogħol li tieħu l-ħin anke minħabba it-toqol tal-materjal li qed jitneħħa. Il-proċess li qed naraw hawnhekk huwa l-ewwel fażi tal-proġett. Kienu ħafna pajpijiet mal-art jiġru mferxin lemmunaw. Aħna qegħdin niġbruhom u ninnestjawhom kollha ġo xulxin. Mbagħad jiġu rreppjati, kollox jiġi rreppjat, il-biċċiet jinġabru u npoġġuhom ġo jumbo bags apposta biex minn hemmhekk wieħed ikun jista' ineħħihom minn fuq il-post u jmorru fid-destinazzjoni tagħhom. Wara dan il-proċess kollu ser ikun qed jinġib bastiment apposta fejn ikun qed jieħu dawn il-fdalijiet tal-asbestos fil-Portugal. Minn hemmhekk dan il-materjal jinżamm f'post delikat eżattament mirdum f'minjera fejn bekk ma jkunx ta' periklu għal nies oħra.